3 ta' Lulju, San Tumas, Apostlu, għex fl-ewwel seklu. San Tumas kien ludi aktar sajjiet mill-Galilija, ismu bis-Sirjan ifisser tewmi. Ġesu sejjaħlu biex ikun wieħed mit-12 il-Apostlu tiegħu. Insibu ismu 4 darbiet fil-Vanġelu ta' San Ġwan. L-ewwel darba, Ġesu kien sejjer Betanja biex iqajjem lil Lażru mill-mewt. Waqt li d-dixxipli l-oħra beżgħu u qalu lil Ġesu biex ma jmurx għax l-dewwa tiegħu kienu jfittxuh biex joqtluh, San Tumas qabeż u qal: "Ejjew immorru aħna wkoll biex immutu miegħu." Ġwanni kapitlu 11 vers 16. It-tieni darba fl-aħħar ċena meta Ġesu qal: "U fejn sejjer jien intom tafu t-triq", qabeż San Tumas u qallu: "Mulej, ma nafux fejn sejjer, mela kif nistgħu nafu t-triq?" Ġesu qallu: "Jiena t-triq u s-sewwa u l-ħajja." Ġwanni kapitlu 14 versi minn 4 sa 6. It-tielet darba f'ħatt il-għajt Ġesu der lid-dixxipli waqt li kienu fiċ-ċenaklu u Tumas ma kienx magħhom. Imbagħad b'entużjażmu kbir qalulu li kienu raw lil Ġesu, iżda Tumas qalilhom: "Jekk ma narax f'idejh sinjal l-imsiemer u ndaħħal sebgħi fil-marka tal-imsiemer u qiegħdi f'ġenbu ma nemminx." Minn hawn ġejja l-espressjoni jien bħal San Tumas irrid nara bajnejja u mmiss bidejja biex nemmen. Meta ġimgħa wara Ġesu reġa' derilhom u Tumas kien magħhom, Ġesu stieden lil Tumas biex idaħħal sebgħu fil-pjagi ta' jdejh u qiegħdu fil-pjaga tal-kustat. U Tumas fidi qawwija qallu: "Mulej tiegħi u Alla tiegħi." Ġwanni kapitlu 20 vers 28. Ir-raba' darba meta Ġesu der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija, isem Tumas insibuh ma' dawk li kienu preżenti. Ġwanni kapitlu 21 vers 2. Tradizzjoni qawwija tgħid li wara l-inżul tal-Ispirtu Santu, San Tumas mar jippredika il-Vanġelu lil Parti, lil Medi u lil Persjani u baqa' sejjer sa daħal fl-Indja, fil-kosta ta' Malabar fejn illum ħafna min-nies tal-post isejħu lilhom infushom l-insara ta' San Tumas. San Tumas miet martri bid-daqqiet tal-Anza fl-Indja u jinsab midfun f'Maljapore fil-Knisja Kbira. San Tom xi 13 kilometru il-bogħod minn Madras. Qari mill-omiliji tal-Papa San Girgor il-Kbir fuq l-Evanġeli bit-titlu Mulej tiegħi u Alla tiegħi. Wieħed mit-12, Tumas, imlaqqa mit-tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Dan il-wieħed mit-12 kien għadu barra u meta reġa' daħal sema x'ġara imma ma rridx jemmen li qalulu. Il-mulej reġa' ġie, sejjaħ lid-dixxiplu li ma rridx jemmen, taħ ġenbu biex imissu u rih idejh u kif ħallih jara l-marka tal-ġrieħi tiegħu fejn jaqlu il-ġerħa tiegħu, in-nuqqas ta' fidi. X'taraw f'dan kollu ħuti eżis? Dak id-dixxiplu magħżul minn Kristu kien barra, ġie u sema u ġih dubju u resaq imiss, mess u emmen. Jidrilkom li dan kollu ġara bla ħsieb? Le, mhux bla ħsieb, imma għax Alla stess rrid hekk. Fil-ħnina kbira tiegħu Alla mexa b'mod tal-għaġeb, għax meta lil dak id-dixxiplu ma emminx riedu jmiss il-ġrieħi fil-ġisem tal-imgħallem huwa fejjaq lilna mid-deni tan-nuqqas ta' fidi. Tumas li kien hekk tqil biex jemmen swilna ta' ġid għall-fidi tagħna aktar mid-dixxipli l-oħra li jemmnu. Huwa emmen għax mens bidejh stess u bis-saħħa ta' dan aħna wkoll nistgħu inneħħu kull dubju u nitwettqu fil-fidi. Huwa tagħna xhieda li Kristu qam tas-sew mill-imwiet
sewwa sew għax billi ma jemminx resa u mess bidejh il-ġisem ta' Kristu. Mess u qal, mulej tiegħi u Alla tiegħi, qallu Ġesu, emmint għax rajtni. Issa l-Apostlu Pawlu jgħid, il-fidi hija l-pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw, hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma jidhrux. Dawn il-kelmiet juruna ċar li l-fidi hija l-prova ta' dawk il-ħwejjeġ li ma nistgħux naraw, għax dak li naraw ma jaqax taħt il-fidi imma taħt l-arfa. Mela, għaliex qallu emmint għax rajtni lil Tumas wara li messu? Għax Tumas ra ħaġa u emmen oħra. Ebda bniedem li jmut ma jista' jara lil Alla, mela Tumas ra il-bniedem u emmen li hu Alla, bħalma stqarru qal, mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ra u emmen, ħares lejn dak li kien bniedem tas-sew u stqar fih lil dak li ma setax jara, lil Alla. Huwa ta' ferħ kbir għalina il-kliem li mbagħad qallu, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Dan il-kliem hija għalina b'mod speċjali, għalina li nżommu f'moħħna lil dak li ma rajniex bajnejna. Iżda hija għalina sakemm nuru l-fidi tagħna bl-emil. Għax jemmen tas-sew min jemmen skont ma jemmen. Għal dawk li jemmnu bil-kliem biss, Pawlu jgħid jistqarru li jarfu lil Alla biex imbagħad bl-emil tagħhom jiġħduh u ġagbu jżid il-fidi mingħajr l-emil hija mejta. Fil-waqt li San Tumas stqar il-fidi tiegħu u Papa Benedittu 16 jgħid, oħrajn jistqarru biss il-kredu fil-qudiesa tal-ħadd. M'għandniex ngħidu hija ħaġa ta' min ifaħħarha min imur il-quddies tal-ħadd u jistqar il-kredu, iżda dal-kliem tal-Papa jfisser li n-nisrani huwa mistenni minnu li dak li jistqar fil-kredu bil-fom fil-qudiesa tal-ħadd irrid jistqarru tul il-jiem l-oħra tal-ġimgħa, mhux neċessarjament li nistqarru bil-fom imma bil-mod kif jaġixxi fil-ħajja tiegħu ta' kuljum, fuq ix-xogħol, id-dar, fil-ħin tal-mistrieħ, fil-ħin tad-divertiment. Irid jirrifletti dak li hu jistqar fil-kledu tiegħu. Il-Papa Franġisku fit-3 ta' April tas-sena 2013 jgħid dan li ġej, għal Alla li tiswa hi l-qalb kemm aħna miftuħin għalih, jekk aħniex bħal tfal li jafu jafdaw, imma dan iġenna nirriflettu wkoll kif in-nisa fil-Knisja u fil-mixja tal-fidi kellhom u anki llum għandhom ir-rwol partikolari li bih jiftħulna l-bieb għal-mulej, jimxu warajh u jħabbru il-wiċċ tiegħu, għax il-ħarsa tal-fidi dejjem għandha bżonn il-ħarsa sempliċi u profonda tal-imħabba. L-Apostli u d-dixxipli jisibuha iżjed bitqila biex jemmnu, in-nisa le. Pietru jiġri lejn il-qabar, imma jieqaf mal-qabar vojt. Tumas irid imiss bidejh il-ġrieħi tal-ġisem ta' Ġesu. Anka fil-mixja tal-fidi tagħna u importanti li nkunu nafu u nħossu li Alla jħobbna u ma nibżawx inħobbuh. Il-fidi tiġi mistqarra bil-fom u bil-qalb, bil-kelma u bil-imħabba. Jingħad li darba vapur tal-passiġġieri inqabad f'maltempata tal-biża'. Kulħadd kien imwerwer minn barra tifel ta' xi 6 snin li ma waqafx jilab u jiġri min-naħa l-oħra. Xi ħadd staqsih, ibni, maltempata bħal din m'intix tibża? Le, wieġeb it-tifel, missier il-kaptan. Fil-virtu tal-fidi irid ikollna din il-fiduċja għamja ta' dan it-tifel f'missieru. Nemmen mhux għax nifhem kull ma nistqar, imma x'naf li dak li kellimni ma jqarraqx. Nemmen għax għalkemm naf li moħħi hu limitat u ma jiflaħx jifhem u jikkomprendi dak li hu trascendentali, dak li hu divin, perswas li min qaluli iħobbni u mhux se jqarraq bija. U int, kemm kbira il-fidi u l-fiduċja tiegħek fil-mulej?
talba. Glorjuż San Tumas, id-dulur tiegħek lejn Ġesu kien tant kbir li ma ħallikx temmen li hu qam mill-imwiet sakemm ma tarax u tmiss il-pjagi tiegħu. Imma l-imħabba tiegħek lejn Ġesu kienet daqstant qawwija li tajt ħajtek għalih. Itlob għalina biex aħna jiddispjaċina għal dnubietna li kienu l-kaġun ta' tbatija ta' Kristu. Għenna biex nagħtu lilna nfusna għas-servizz tiegħu ħalli naqalgħu it-titlu ta' imbirka, dak li Ġesu sejjaħ lil dawk li ma rawx u emnu fih. Amen.